Aħna tal-Partit Nazzjonalista lest nqumu flimkien għal pajjiżna. Għandna l-obbligu naraw li l-Partit Nazzjonalista ikun fuq quddiem għax pajjiżna jixraqlu biss l-aqwa u l-aħjar. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien D'Elia fl-eluq tal-Kunsill Ġenerali bit-tema Riforma u Tiġdid li matulu kien approvat l-istatut il-ġdid tal-partit. Illi l-pajjiż tagħna verament qiegħed isejħilna llum biex kull wieħed u waħda minna iġġorr il-parti tiegħu jagħti minn kollox, jikkonvinċi lin-nies, jippersuadi lin-nies, jitkellem, jajjat, juri l-gvern illi aħna mhux biss partit imma aħna Maltin, aħna lesti li nerfgħu r-responsabilità, aħna lesti illi nagħtu kollox, kollox għal Malta tagħna. 140 sena ilu il-Partit Nazzjonalista nħoloq għax kien hemm grupp ta' persuni li jemnu li jistgħu jtejbu lill-pajjiż. 45 sena ilu l-istatut kien ġie aġġornat biex il-partit iddeċentralizza t-mexxija tiegħu. Għalhekk Adrien D'Elia qal li l-proċess li l-partit għaddej minnu issa jista' jkun game changer jekk nifhmu flimkien x'hemm bżonn jitwettaq, jiġifieri li nservu u naħdmu għal ġid komuni. Nifhmu t-tifsir allura u l-implikazzjonijiet ta' x'qed ngħidu. Mhux fuq il-karta, imma billuwet oħ. Nemnu fl-istqarrija ta' viżjoni u missjoni u ngħixuha. U x'inhi l-istqarrija tagħna? Li nservu lil-pajjiżna u naħdmu għal ġid komuni li nħarsu d-dinjità ta' kull bniedem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-kol kemm aħna għandna nifhmu li tkun membru tal-partit ifisser li rridu nagħmlu d-differenza. U fil-waqt li l-Partit Laburista lanqas biss irnexxielu jkun unanimu biex iqeċċi politiku bħal Konrad Mizzi, Adrien D'Elia appella li l-partiti kollha għandhom jaraw li jirbħu n-nies u mhux it-tribalizmu. Ejja nġeldu l-idejat, ejja nġeldu l-argumenti. Ħalli mhux nirbħu aħna jirbħu huma, imma jirbħu n-nies. Jirbaħ il-pajjiż. F'dak li għaddejjin bħalissa jekk niġu l-koll flimkien, il-pajjiż sħiħ, il-partiti f'daqqa, in-negozji f'daqqa, l-stakeholders kollha. Ukoll ħajkun diffiċli ħafna. Aħseb wara jekk ħaninħlew fil-politika tribali. Sadan it-tant is-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali fetħet b'diskors mill-Viċikap tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma fil-Partit Robert Arrigo li wassal appell qawwi dwar il-ħtieġa ta' ħidma qawwija flimkien b'Risq Malta. Nixtieqkom li tkomplu sejrin hekk u l-PN ħajkun kburi b'dan li flimkien naslu. Waqt id-diskors tiegħu Robert Arrigo ta' ħarsa dettaljata lejn is-sitwazzjoni finanzjarja tal-partit. Spjega li ħass li kellu jagħmel dan għax jemmelli l-partit m'għandux jaħbi mis-sitwazzjoni li jinsab fiha. Daw ġranet ħa nispiċċaw l-audit tas-sena 2019. U ser nerġgħu nagħmlu l-profitt. Din id-darba ħa nagħmlu profitt ta' 250,000 euro. Meta tkellem dwar l-iskema ta' ċedoli u ċara li din hija awtorizzata mill-Awtorità Servizzi Finanzjarji, fl-istess waqt spjega li ra kuntratt u serraħ rasu li m'hemm l-ebda karattru dubjuż fost il-persuni kollha li ffirmaw il-kuntratt mal-Partit Nazzjonalista. Dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-kumpanija kummerċjali tal-partit, Robert Arrigo spjega li fil-waqt li din kienet qed tagħmel telf ta' madwar 1,200,000 euro qed ikun previst li din is-sena it-telf ikun madwar 400,000, fil-waqt li s-sena d-dieħla mistenni jkun kważi xejn jew xejn.